Għat-tieni sena matul il-ġurnata tal-ġimgħa madwar it-toroq tal-Belt Valletta ittelet l-attività Ix-Xjenza fil-Belt. Din l-attività saret ukoll f'madwar 300 belt oħra mifruxa madwar l-Ewropa fl-istess jum u fl-istess ħin. L-iskop tal-avveniment Xjenza fil-Belt huwa li permezz ta' attivitajiet varji ix-xjenza tiġi ppreżentata b'mod aħjar lil pubbliku ta' kull età bħala mod ta' riċerka imma fl-istess ħin b'mod divertenti wkoll. Studenti ta' xjenza u artisti rinomati ħadmu flimkien biex itellaw attivitajiet li huma viżwalment interessanti u li jistgħu iwasslu messaġġi ta' xjenza minn aspetti differenti. Tkellimna mal-professur Alek Felice dwar l-għan tal-attivitajiet ta' Science in the City. Science in the City l-avveniment jisimaw jgħajtulu kol Researchers Night jisir mal-Europa kollha fl-istess ġurnata fl-istess ħin biex jolli l-awareness tal-pubbliku dwar ir-riċerka xjentifika u biex iġib ix-xjenza u x-xjenzjati viċin tal-pubbliku biex wieħed ikun jaf x'qiegħed jiġri, però anke biex jikkrea kuxjenza daqsxejn fuq it-tip ta' fondi li hemm bżonn biex ir-riċerka ssir u timxi l qudiem għal dan il-għan ukoll ġol-Università isem Research Trust li qiegħda hemmhekk biex tikkoraġġixxi il-kontribut u l-partiċipazzjoni tal-privat ħalli jikber is-settur iktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ, studenti, m'hemmx dubju li dawk il-pajjiżi li investew l-iktar u l-aħjar fir-riċerka xjentifika huma dawk li żviluppaw ekonomiji moderni u dawk li jikkreaw jobs tajbin iħallsu tajjeb għal kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo sibt filgħodu żar l-attivitajiet ta' Xjenza fil-Belt u f'kelmtejn għall-okkażjoni qal li dan l-avveniment li issa sar parti mill-kalendarju Malti huwa ta' attrazzjoni u jagħmel lill-pubbliku aktar konxju dwar l-importanza tar-riċerka xjentifika. Huwa fisser ukoll kemm l-innovazzjoni hija waħda mill-pilastri ta' dan il-pajjiż u saħaq dwar l-importanza li aktar żgħażagħ jattendu korsijiet li għandhom x'jaqsmu max-xjenza u l-innovazzjoni.